Minn inqala dal-ħin. Se jkolli nqum biex imur nirrispondi. Tqum xejn, ħalli mur nara jien il-ġi. Min hemm? Salvino żgur. Għaddi sal. Aw Lord! Xi ħaġa l-festa? Poġġi sal. Tmilkom tiġbru intom? Poġġi bil-qeda sal. Di ma tifhimx ta' di mhijiex bint ir-raħal di mill-belt. Dis-sena ħajkollok festa, sewwa il-fislet niġbru li ħadkun festa bomba. Jiena l-istorbju tan-nar idejjaqni. Tara din kemm ma tifhimx dina ġejja mill-belt u tal-belt delikati. Delikata xejn. Taf x'na finejt, il-flus li qed tiġbru għall-festi ta' barra kollha flus fil-ħela dawk. Tara, kemm ma tifhimx intix tifhem fil-festi li nagħmlu aħna. U mela ma nifhimx. Taf x'naf, illi l-festi saru festival tal-pagani. Ippermetti li Lord, hawnhekk ma naqbilx miegħek. Jekk il-festi kollu ma qishom tal-pagani, dan żgur ma joċċa l-ħartana. Ara nibdew biex l-istatwa għadna kif irranġajnija. Daw ġodda kullum kien fit-toroq. U l-każin ta' fuq għadhom kif għamlu biċċa ta' ombrella. Malta qasaw bħala. Mela ġejja x-xita f'neqel tas-sajf kull waħda ġej bl-ombrella. Tara kemm ma tafx. L-umbrella qiegħda biex tal-marċ ikun jistgħu jislu għaddel taħta u xi ġmiel ta' umbrella kif sażejnilna pjazza ara x'festa ħajkonna. Sar, u kif qed isemmi l-marċ issejjadur fuq bis-erba' maħna ta'. Fleqet ħajjarni u hekk nagħmel ta' u ninżebaħ bil-kuluri tal-padrum u wara x'bażnieħu u waqta kemm sankanta dawk l-imnijiet li nkantaw kontra il-festa sekondarja, U waqt li tkunu qed taqbżu tieħdu baż, użu xi nofstu żana birra wkoll. Edija tajba Lord. Sejjer ma taqbilx miegħi jent ukoll. Taf x'naf li aktar ma nismakom titkellmu aktar tatuni raġun. Ma aħna rax festa ħajkollna, araw x'min ħajkollu festa aqwa daqs tar-raħal tagħna. Sewwa qed tgħid għandkom l-aqwa festa pagana tal-pajjiż. Jiġifieri. Intom qed tgħidu li tħobbu l-festi u xejn. 100%. U qed issemmu il-marċ, il-briju, il-baż li ħatieħdu, u trambi, u tal-briju kollu. U qed ngħidlek dis-sena ħajkonna festa illi bin-nar ħanredu kull memm. Naħseb aktar ħatrijet li sarf tan. Xiġifieri Lord. Għax iktar qed tikkonvinċuni li m'għandkomx idea kif għandha tkun festa. Tgħid mhux ġejja tal-limna ent kif nagħmlu festa. Pereżempju, ejtuli xi ħaġa fuq il-qaddis patrun tagħna. Jien ħanitlaq għatfada li ħafna u bari ċertura mhux tellaqa ma siġ konna daċċor kollu jien. Wow, stenna sar ġej tiġbor u se tiġbor xejn minn għandna hija ha. Ħammu nagħmel żewġ toroq miegħu jien ukoll, ta' kif iżifna. Morru, baħartu tnejn li jintkom qegħdin gwappi, tgħidu li tħobbu l-festa u ma tafu xejn dwar il-qaddis patrun tagħna. Basta nitbaħartu ġejjin sew issa festa ta' tbaħrit biss. Meta aħna nkunu rridu niċċelebraw xi ħaġa, nagħmlu festa, nieklu flimkien. Għaliex meta niklu flimkien, inħossuna maqudin, inħossu li qed naqsmu dak li għandna, u allura dan għandu jnissel ferħ fina u jagħmel dak l-avveniment ċelebrazzjoni. Aħna f'Malta għandna ħafna eżempju ta' dan, m'hemmx għalfejn nsemmu it-tiġijiet tagħna li kollha huma ikliet, jew kellha l-ikla li nagħmlu fil-familja, fil-miliet jew flajt jew f'xi okkażjoni oħra bħal ta' jum l-om. Imma il-kalendarju tagħna kemm ċivili u kemm reliġjuż huwa imżejjen u ngħid għall-grazzja t'Alla b'ħafna festi. Għaliex f'kull belt jew fraħal niċċelebraw festa u anki aktar minn festa waħda. Dana lilna għandu jagħmlilna unur għax juri li aħna bħala komunità nafu nifirħu flimkien. L-Ewkaristija minna nnifisha hija festa. Fl-Ewkaristija aħna nkunu qed niċċelebraw il-komunità nisranija, jiġifieri qegħdin inħossu li aħna komunità u allura nifirħu flimkien f'isem il-Mulej Ġesu u madwar il-Mulej Ġesu. Id-differenza li din id-darba
l-ikel li aħna naqsmu huwa il-mulej Ġesu innifsu. Jekk nifmu kemm sabiħa l-Ewkaristija, meta aħna niċċelebrawha nagħmlu dan b'devozzjoni kbira. Ejjew l-ewwel nett, meta niċċelebraw l-Ewkaristija, immorru preparati għaliha, ħalli din għall-festa isservina biex ninaqdu u nimbnew. Nimbnew bħala komunità nisranija u nimbnew anki individwalment bħala ansara, għax nkunu qed nipparteċipaw fil-ħajja tal-mulej innifsu. U ħaġa oħra, ejjew, il-festi tagħna li niċċelebraw tal-patrun, tal-qaddis, namluhom rifless tal-Ewkaristija. Fil-fatt f'kull festa aħna niċċelebraw l-Ewkaristija u f'kull festa il-quddiesa prinċipali tkun iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija li tagħmel il-festa. Ejjew, nieħdu din it-talima mill-festa tal-lum, il-festa tal-ġisem u d-dem ta' Kristu, l-Ewkaristija. U kemm jista' jkun nagħmlu il-festi tagħna jixbħu lil din il-festa ewlenija. Allura jeħtieġ li nneħħu d-differenzi, inneħħu l-piki ta' bejnietna, inneħħu il-ġlied biex il-festa tagħna tkun verament għaqda fil-mulej, nifirħu fl-imkien fil-mulej. Mill-Evanġelu ta' San Luqa. Il-folol saru jafu fejn kien Ġesu u marru warajh. U laqahom u għati kellimhom fuq is-saltna ta' Alla u fejjaq lil dawk li kienu jeħtieġu l-fejqan. Il-jum kien wasal biex jintemm. Resqu lejh it-tnax u qalulu: ibatom in-nies ħajmorru fl-irħula u rtzizet tal-qrib biex isibu fejn jistrieħu jiklu xi ħaġa għax hawnhekk qegħdin f'post imwarrab. Iżda hu qalilhom: għatuhom intom x'jieklu. Qalulu: m'għandniex aktar minn 5 ħobżiet u 2 ħutiet, jekk għall-inqas ma mmorrux aħna stess nixtru l-ikel għal dawn in-nies kollha, għax kien hemm madwar il-5,000 raġel. U qal lid-dixxipli tiegħu: għeduhom bil-qiegħda 50-50. Hekk għamlu u qiegħdu lil kulħadd bil-qiegħda. Imbagħad ħal 5 ħobżiet u 2 ħutiet, rafa' għajnejh lejn is-sema, berikhom u qasamhom u tom lid-dixxipli biex inewluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xaba' u l-bċejjeċ tal-ħobs li kien fadal ġabruhom fit-12 qoffa. As I leave you, let me encourage you once more to cultivate a deeper awareness of your identity and to embrace the responsibility, especially by promoting the gospel values that will grant you a clear vision of human dignity and the common origin. Be an example at home and abroad of dynamic Christian living. Be proud of your religious and cultural heritage. Look to the future with hope, with profound respect for God's creation, with reverence for human life, and with high esteem for marriage and the integrity of the family. Kunu ulit San Paul.